Bla tlaqliq, il-qorti tqis li x-xhieda tal-Irlandiż Jeremy Harbinson bħala l-esperto u l fl-inkjesta tal-isptarijiet immeħtieġa b'mod indispensabbli. Dan ġie ddikjarat it-tnejn filgħodu l-Maġistrat Rachel Montebello f'dikriet li tat brabta max-xhieda tal-istess Harbinson. Il-Maġistrat qalet li Harbinson u l-awtur prinċipali ta' rapport li fuq il-bażi tiegħu inħarġu akkużi fil-konfront ta' numru ta' persuni. Iżda żiedet li minkejja dan il-prospett li dan jiġi Malta biex jiċed volontarjament u prattikament ineżistenti. Irrimarkat ukoll li Harbinson baqa' mosservax l-ordni mogħtija mill-qorti f'Jannar li għadda biex jippreżenta dokumenti li jsostnu l-argumenti tiegħu li impossibbli jivvjaġġa lejn Malta. Il-Maġistrat Montebello qalet li hu fl-interess mhux biss tal-akkużati iżda wkoll tas-soċjetà li l-proċeduri kriminali jiġu riżolti bl-aktar mod effikaċi u effiċjenti. Dan l-interess ikun immirat serjament f'każ li l-proċeduri ma jkunux jistgħu jinbdew jew ikomplu minħabba li xi xhud ma jkunx disponibbli jew jirrifjuta li jkun preżenti biex jixhed direttament quddiem il-qorti. F'ċirkostanzi li Harbinson mhux dispost li vjaġġa lejn Malta, il-qorti ifidmil li tagħmel dak kollu possibbli biex tassigura li x-xhud jixhed fil-preżenza tal-akkużati. Il-Maġistrat żiedet li f'dan l-istadju li jidher li l-unika triq vijabbli u realistika biex Harbinson jinġib jixhed mill-aktar fis u biex jiġi evitat minn żejjed fil-proċeduri id-dik tal-eżekuzzjoni tal-ittri rogatorji. B'dan il-mod l-awtoritajiet ġudizzjarji kompetenti fir-Renju Unit jintalbu jagħmlu l-arranġamenti neċessarji biex Harbinson jinġib qudiemhom jixhed b'kollegament audio-viżiv dirett mal-qorti f'Malta. Il-Maġistrat irrikonoxxiet li l-ittri rogatorji huma miżura straordinarja u eċċezzjoni għar-regola stipulata li kull xhud għandu jiġi eżaminat fil-qorti u viva voce. Iżda fil-fema tal-qorti ix-xhieda ta' Harbinson bil-mezz ta' rogatorja u kollegament audio-viżwali ma timminax il-pożizzjoni u ma toħloqx xi żvantaġġ tad-difiża. Fuq din il-bażi, il-Maġistrat Montebello ordnat li l-ittra rogatorja għall-għajnuna legali tintbagħat mill-Avukat Ġenerali lill-awtoritajiet kompetenti fir-Renju Unit.